kulħadd tal-Ħnina Divina, nilqakom għal din il-quddiesa mis-Santwarju tal-Ħnina Divina f'San Pawl tat-Tarġa, in-Naxxar. Imexxi l-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Qegħdin hawnhekk fis-Santwarju ta' Ħnina Divina n-Naxxar din il-festa ta' Ħnina Divina, it-tieni ħadd tal-Għid. Sellem lilkom ilkoll preżenti hawnhekk u dawk li qed isegwuna bit-television jew social media, hawnhekk il-Father Godwin Preka li jagħti servizz pastorali hawnhekk f'din il-komunità. Il-Erik u Father Michael Aġusi jagħtawnek ukoll dak huwa il-tur ta' dan is-santwarju. Naħsbu mod speċjali llum hekk f'din il-grazzja kbira li għandna Alla li huwa kollu imħabba, kollu ħniena u li dejjem jistedinna biex nersqu lejh ħalli jkollna din l-esperjenza sabiħa ta' ħniena tiegħu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla flori ta' smawiet u paċi fnat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, u li Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Inti tneħħi drubit tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drubit tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla taħnina bla tarf, matul dawn il-festi tal-Għid intħeġġeġ il-fidi tal-poplu qaddis tiegħek. Qawwieħu wkoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnissel mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan, imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li jemnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid illi l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. Qawwa kbira
l-apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u l-flus li jdaħħal minnhom kien imur iqiegħdhom f'riġlej l-apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lill-Alla. Flimkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Kien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Ħajgħidu lit Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħatgħid dar Aron għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Flimkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmutx imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Aqarni tassew il-mulej iżda ma talaqnix għall-mewt. Flimkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Is-saħħa tal-mulej seħħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Flimkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżies, kull min jemmen li Ġesu hu l-Messija hu mwieled minn Alla. U kull min iħobb lill-Missier, iħobb lil min twieled minnu. Minn dan nafu li nħobbu lil ulied Alla meta nħobbu lil Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax dini l-imħabba Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu. Il-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal għax kull min hu mwieled minn Alla jieleb lid-dinja. Din ir-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Għax min hu dak li jieleb lid-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu hu l-iben ta' Alla. Dan huwa dak li ġie bl-ilma u d-demm Ġesu Kristu. Mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm. U l-Ispirtu hu li jixed, għax l-Ispirtu hu l-verità. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Tumas, emmin ta' xrajtni, jgħid il-mulej. Ħen jindawk illi ma rawx u emnu. Il-mulej ma'kom, qari mill-aħbar it-tajba skont San Ġwann. Dakinhar flaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut, il-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom islim għalikom. Kif qalek urihom idejh u ġenbu, id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom islim għalikom, kif il-Missier bagħat lili hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom tinubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma.
Tumas wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu, għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna l-mulej. Iżdu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħed sibej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu jien ma nemminx. Mintiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa imma Ġesu daħal għad f'nofshom u qalilhom islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas ġib sebek hawn wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu emmin ta' xrajtni ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Ġib sebek hawn wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Dan huwa l-kliem li Ġesu jgħid lil Tumas meta jidher li 8 ijiem wara il-qawmien tiegħu mill-mewt. Kull sena bħallum it-tieni ħadd tal-Għid nisimgħu din l-istorja ta' kif l-ewwel darba li Ġesu der lid-dixxipli tiegħu flimkien Tumas ma kienx hemm. Dakinhar l-Evanġelu jgħid li Ġesu urihom idejh u ġenbu. Jiġifieri is-sinjali tal-pjagi tiegħu il-konferma li hu dak li kien imsallab immissa għam il-mewt. Il-fatt dan hu li Tumas isemmi meta sħabu jgħidulu rajna l-mulej. Min kollox isemmi il-pjagi u jgħid li jrid jara f'idejh il-marka tal-imsiemer u qiegħed sebgħu fuq il-marka tal-imsiemer u idu fuq ġenbu. U għalhekk li Ġesu mal-ewwel jistiednu jagħmel dan meta jerġa' jidher li 8 ijiem wara u jgħidlu tkunx bniedem bla fidi iżda emmen. L-istedina li Ġesu jagħmel lil Tumas jagħmilha llum lilna biex aħna wkoll ikonna dik il-fidi sħiħa fih li hu ħaj imma li jġorru wkoll il-pjagi, is-sinjali tad-tbatija, il-passjoni il-mewt tiegħu. Il-pjagi huma espressjoni għall-ħniena ta' Alla u għalhekk illum niċċelebraw b'mod mill-aktar speċjali il-festa ta' ħniena divina. X'jiġifieri meta ngħidu li Alla hu ħanin? Il-kelma tfakkarna fil-ħlewwa bħal dik ta' ma' bina. Il-fatt it-terminu li tuża l-Iskrittura ifakkarna fil-ġewwieni, fil-ġuf tal-om, iġbija ta' Alla li għandu qalb kbir għalina. Għal meta taqbad f'dirajha it-tarbija tagħha u tixtieq biss ħobba tħarisa dejna lesta li tagħtiha dak kollu li hu taġid għaliha. Għalhekk imħabba ġewwenija.
Ekki il-ħnina ta' Alla. Il-ħnina ta' Alla tfisser il-mulej jader, li juri kompassjoni, li jersaq lejn minnu dajjef u dejjem lest jifhem, jilqa, jaħfer. Mulej u kbir fit-tieba u l-fedeltà bħalma tlabna illum fis-salm għal dejjem it-tieba tiegħu. Alla u kbir u qawwi mal-kobor tiegħu u din il-qawwa jidru l-aktar fl-imħabba li għandu lejna aħna egżar u blaħila. U Ġesu urina mod ċar ħafna din il-ħnina ta' Alla, il-imħabba li tmit l-ewwel pass, il-għoża divina li xejn ma jista' jwaqqaf lanqas id-dnub għax taftelep il-ħażen u taħfru. Alla u fidil fil-ħnina tiegħu. Anke meta aħna ma nibqgħux fidili leh, meta noqsuh, meta nidimbu u jibqa' jiġri warajna biex iressaqna leh, biex nerġgħu nixu mill-ġdid fl-imħabba tiegħu, biex ikonna il-ferħ ta' ħajja ġdida. Pjagi ta' Kristu irxoxt ifakruna propju Ġesu msallab. U jmut blaħtija li mitinbin u jitlob il-missier, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Hemm fuq is-sarib jippreżenta ħnina kbira tal-missier. U niftakru f'dan il-kliem, propju fil-kliem tal-aħħar ċena li qal Ġesu waqt il-mument tal-konsegrazzjoni fil-qudiesa, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Id-dnubiet tagħna jitħassru bil-pjagi tiegħu, aħna nitfejqu bil-pjagi tiegħu. Llum il-festa ta' ħnina divina aħna narfu illi l-koll mitinbin. Il-koll neħtieġu il-maħfra u l-ħnina ta' Alla. Ġesu jistedinna biex inħarsu lejn nfusna l-ewwel u niftakru li lilna l-koll jagħtina il-possibilità tal-maħfra ta' Alla. Meta aħna nisqarru li aħna niedma u nresqu leh bħalma nagħmlu fil-bidu ta' kull qudiesa, irridu nkunu ċerti li aħna maħfura. U għalhekk illum nirringrazzjaw l-Alla tal-maħfra tiegħu u speċjalment ukoll is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni l-qrar fejn hu jagħmel attwali għalina dik l-imħabba, il-qawwa tal-maħfra li toħroġ minn fuq is-salib u li ġġeddet il-ħajjitna. Huwa teżor kbir dan is-sagrament ta' rikonċiljazzjoni. Illum il-mulej fakkarna li ma rridux inħallu d-dnubiet tagħna jbeżżawna. Il-qawwa tal-imħabba ta' Alla ma tafx biex kiel u ma tispiċċa qatt. Din il-ħniena tiegħu tħassar il-miżerji tagħna. Alla ma jaqaf qatt jaħfrilna u aħna li kultant nieqfu nitolbu maħfra. Għalhekk appelli nagħmel u lejn min jaħbad jaħt qalbu miħnina ta' Alla. Taqtax qalbek, Alla jrid jaħfirlek. Jrid jerġa' jgħinek tgħix fl-imħabba tiegħu. Ilqa' is-sejħa li għamillek. Ħatilħaq il-kulħadd il-kelma tal-maħfra u jalla s-sejħa biex induhu ħniena ma tħalli l-ħadd indifferenti għax Alla ma jirrifjuta l-ebda mid-dineb. Rrid insemmi hawnhekk id-distinzjoni importanti li għamel Papa Franġisku bejn fi kliemu qed ngħid il-midneb u l-korrott. Min hu midneb jaraf id-dnub tiegħu, jaraf li jeżisti dak li hu ħażin. Min hu korrott jiġġustifika
ilu nnifsu fil-ħażen. Uridu noqogħdu attenti minn din it-tentazzjoni aħna. Il-ħażin insejħulu tajjeb, jew insejħulu mod ta' ħajja, kif tgħix, stil ta' ħajja. Mentalità li xejn mhu xejn u li kollox jista' inti tiġġustifika. U din mentalità propju biex inkomplu nomu fil-ħażen. Din tkun qalb korrotta illi qatt ma tista' tilqa' il-ħniena ta' Alla li Alla joffrilna sakemm tibqa' hekk. U għalhekk tajjeb illum din festa ta' ħniena divina itolbu lill-mulej biex narfu nażlu l-imħabba tiegħu u ħniena tiegħu. Ma tina wkoll id-den li narfu nażlu t-tajjeb minn dak li hu ħażin. Il-festa ta' ħniena divina tagħmlilna sejħ oħra importanti li aħna jkollna qalb tixbaħ lil dik ta' Alla. Bħalma Ġesu kellu ħniena kbira għal midneb, bħalma refa' fuq spalleħ l-uġieħ tal-bniedem, hekk imsejħin ħana wkoll biex infejqu l-pjagi tal-oħrajn jew intaffu l-uġieħ tagħhom. Aħna msejħin biex inkunu għodda ta' ħniena u nitalmu nuru ħniena mal-oħrajn. Meta aħna narfu li aħna mitinbin ma nħassux lejn l-oħrajn biex niġġudikawhom u nikkundannawhom, il-ħażin nibqgħu nsejħulu bismu ħażin u naħdmu bis-sħiħ kontra dak li jbaxxi id-dinjità tal-bniedem, imma nibqgħu b'qalb mimlija ħniena għall-persuna, għal kull persuna bħal ma dik ta' Alla magħna. Jew nitolbu l-mulej llum, speċjalment fil-waqtiet ta' uġieħ fil-ħajja, biex niftakru f'ħniena divina li lilna timlina b'tant faraġ. Nitolbu li nżommu dejjem ħarsitna fuq Ġesu xoxt bil-pjagi sinjali ta' ħniena tiegħu biex nagħmlu koraġġ u nħalluh jimlina bil-ferħ tal-maħfra tiegħu. Ma nħallu l-ħadd isir ilna t-tama li ngħixu din il-ħajja flimkien miegħu u bil-qawwa tal-faraġġ tiegħu u nitolbuh jagħtina qalb tixbaħ lil tiegħu, qalb mimlija imħabba u ħniena. Se nqumu bil-wifqa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissen minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mlejlija tal-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li meqjum u weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nresqu it-talbit tagħna b'fiduċja kbira fl-imħabba ta' Alla lina. U mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba ta' ħniena tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu.
Għatina l-grazzja mulej aħna dejjem nkunu viċin tiegħek ħalli nagħmlu l-esperjenza tal-imħabba u l-ħniena tiegħek nitolbu. Li għatti l-għajnuna tiegħek li l-morda kollha u kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta u koll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk ukoll għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Għatina mulej qalb bħal tiegħek, qalb li tħobb il kulħadd, li tipprova taffi l-uġieħ ta' kull persuna u li tressaq il-bnedmin lejn l-imħabba tiegħek nitolbu. Jina mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Nitolbuk mulej għall-paċi fid-dinja, l-paċi l-Ukrajina, l-Art Imqazza, f'Gaza, daw kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mebeda, tad-disprezz li l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Tolbuk għal-missjonari Maltin li għedin jaqduk f'postijiet differenti fid-dinja u biex aħna inkomplu ngħinuhom permezz tal-kontribuzzjoni tagħna, speċjalment permezz tat-talb tagħna nitolbu. Mulej Alla tagħna il-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Sibietna dawru lejl l-artal u naraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'tal-mument offruta lina l-kol biex fuqek tieħu t-toqol ta' kuljum. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u tar-roliet li tweldulek mill-ġdid biex dawk kollha li ġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġrulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċiti. Smewet u l-art l-bija bil-glorja tiegħek. Wasanna fl-ora ta' smewet. Jirek rinġej fissem il-mulej. Wasanna fl-ora ta' smewet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien si jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs
rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, offrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra ġoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Dakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, Isqof Joel Etienne u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna għalina l-koll nitolbuk għati l-na wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja milli magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala awlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismik tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denim. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi li xulxin.
Aruf talla li tneħħi trubiet tad-dinja ħna lina. Aruf talla li tneħħi trubiet tad-dinja ħna lina. Aruf talla li tneħħi trubiet tad-dinja. Anu il-ħaruf ta' Alla, anu li jneħħi trubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Dini showet qalbi li natik ġieħ u li fonta mħabti fik jistriħ. B'kull ma hemm ġo fija tifħir natik. Kull ma nagħti qima nara fik. Waqt li qalbi nagħtik din ruħi tistrih fik. Irrid li ngħix għalik ma' kull nifs li bih ngħix. F'kull mument jien irrid ngħid ħajkun dak li trid int. Dini showet qalbi li natik ġieħ u li fonta mħabti fik jistriħ. B'kull ma hemm ġo fija
Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li tqarbina li għamilna bis-sakrament tal-Eid tibqa' dejjem tagħmlilna l-ġid fir-ruħ. Bi Kristus jitna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Sebħu lil-Alla għax setani u għaddis, għannu lil-mulej ġnus kollha għax hu ta' mħabba. Ismu kbiru qawwi jisboq ta' kull lejqa, Alla tagħna twajjeb lilu nagħtu qima. Sebħu lil-Alla għax setani u għaddis, għannu lil-mulej ġnus kollha għax hu ta' mħabba. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mis-Santwarju tal-Ħnina Divina f'San Pawl tat-Tarġa in-Naxxar li ilha topera pastoralment mill-2008. Il-festa tal-Ħnina Divina tniżlet fil-kalendarju tal-Knisja mill-Papa San Ġwanni Pawlu II li fl-1992 iddeċieda li dil-festa tibda tiġi ċċelebrata fl-ewwel ħadd ta' wara l-Għid, l-hekk imsejħa Domenica in Albis. Infakkarkom li it-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bkids.mt. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.